Propju mill-bieraħ l-ewwel ta' Jannar is-servizz ta' trasport pubbliku għadda f'idejn Transport Malta dan wara li l-kumpanija Arriva li kellha kuntratt ta' 10 snin biex tipprovdi dan is-servizz waslet fi ftehim biex ittemm l-operat tagħha f'pajjiżna. Il-Gvern Malti qed jagħmel minn kollox biex is-servizz il-ġdid ta' trasport pubbliku ikun wieħed li jixraq lil pajjiżna dan wara s-sistema diżastruża u bi pjanar ħażin li wiret mill-Gvern Nazzjonalista. Sakemm jinstab operatur ġdid ieħor li jieħu trasport pubbliku f'idejh, Transport Malta qed tagħmel minn kollox biex is-servizz ta' trasport jitmexxa b'effiċjenza mingħajr ebda intoppi żejda. One News iltaqa' ma' xi nies li dalgħodu kienu qed jagħmlu użu mis-servizz ta' trasport pubbliku u ħareġ biċ-ċar li l-bidla mill-Arriva għal Transport Malta seħħet mingħajr ebda diffikultajiet. Għalina ħażabux tajba. Kidillina. Fħinom li til-qossoltu fħinom ħerġin għawek bħalissa. Mux ħazin, mux ħazin. Nirranġaw, kun ma morru, nirranġaw. Għax mundu mux nistennew 10 minuti li tje, ġeja, ma għandix naċċej fija. Tajjeb. Għalija tajjeb sejjer, ux bħas-soltu. Għajen nkeb missiġiewi. Għal-isptar għal taslima, sibtu tajjeb. Kalli jibżon jibqa hekk. Mexxin, mux ħazin. Sa dan it-tant tim minn Transport Malta u mill-kumpanija Arriva se jkunu qed imexxu kumpanija tal-Gvern biex jiżguraw li l-perjodu transitorju sakemm jintgħażel operatur ġdid jimxi bl-inqas kossi possibbli. Fil-ġranet li ġejjin se jibda wkoll eżerċizzju ta' rebranding biex jibdew jitneħħew il-logos ta' Arriva Malta minn fuq il-karozzi u minn fuq il-biljetti. Il-Ministru ta' Trasport, Joe Mizzi, f'kumment lil One News qal li l-aktar punt kruċjali huwa l-intervent tal-Gvern biex isalva l-impjiegi tal-ħaddiema kollha tal-kumpanija Arriva. Huwa qal li l-pajjiż kienet jirriskja li jisbaħ jum bla servizz tal-karozzi tal-linja. Kieku l-Arriva ddeċidiet li tillikwida kif kellha kull dritt li tagħmel, kienet titla' u dan kien iwassal biex mijiet ta' ħaddiema kienu jitilfu xogħolhom. Il-kumpanija Arriva wara li f'sentejn tilfet miljuni kbar ta' flus ma rriditx tinvesti iżjed biex jinbidlu ir-rotot bilan li jitjieb is-servizz. Arriva stenniet li l-Gvern kellu jagħmel tajjeb għat-tibdil fir-rotot li kienu proposti minnu. Fi żmien qasir mistennija toħroġ sejħa ta' interess għal dawk li jixtiequ li jibdew iħaddmu s-servizz tal-karozzi tal-linja l-ġdid. Il-Ministru Joe Mizzi saħaq li l-Gvern irid jasal biex il-pajjiż ikollu servizz ta' trasport effiċjenti li jasal fil-ħin u li jaffordjah kulħadd.